Min żmien il-Grammastru Pinto fl-1535 il-Karnival Malti li ġie inspirat mill-festa Taljana Karnevale jagħti iċ-ċans li wieħed jaqgħad kostum u maskra filwaqt li joħroġ jiċċelebra l-aħħar tmiem il-ġimgħa qabel ma jibda żmien ta' riflessjoni tar-Randan. Iżda din is-sena il-pandemija gerfxet xi ftit l-attivitajiet għalkemm id-dilettanti għamlu minn kollox biex iżommu ħaj l-ispirtu. Għax minkejja li n-nies ma jistgħux jiltaqgħu f'mases u f'attivitajiet li s-soltu huma sinonimi mal-Karnival, l-ispirtu xorta inżamm ħaj bil-bini ta' karrijiet li ma jiċċalqux u li qed iżejnu kemm il-belt kif ukoll diversi rħula madwar Malta. Matul il-jum tas-Sibt fil-Belt Valletta kienu organizzati attivitajiet żgħar bħal żifna u daqta innijiet relatati filwaqt li jissoktaw l-esibizzjonijiet relatati ma' dan iż-żmien tas-sena. Fost l-oħrajn iż-żifna tal-Karnival mill-grupp ta' Zeffina Concept of Movement li ġew fit-tieni post fuq Malta's Got Talent. Net News kellem ma' Cheryl Lofreda, il-fundatur tal-grupp. Aħna dejjem passoltu jkollna dik it-tema wara l-żifna. Din iż-żifna inspiratna mill-ħajja ta' kuljum, ġifieri affarijiet li inspirawna on a daily biex niftehmu, imma it's like a push għalina biex isna ma naqtawx qalbna basically diki. Cheryl Lofreda kompliet li l-grupp Concept of Movement ilu jaħdem fuq iż-żifna għal madwar ġimagħtejn bil-grupp jieħu diversi prekawzjonijiet minħabba il-COVID-19. Ifimni, din sena l-Karnival żgur li huwa differenti ħabba sitwazzjoni tal-COVID, però naħseb li xorta u l-attività n-nies xorta edinaw xorta. Ir-rehearsals jinqasmu peress li 20 persuna, għalkemm aħna l-istess bubble ovvjament xorta dejjem nipprovaw inżommu daqsxejn nisnu bil-maskli wkoll, imma xorta jinnexxilna naħdmu teamwork. Jurgen Xerri għal Net News.